Il-Private Members Bill li ressaq il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kollu rappreżentat mill-kelliema tal-Oppożizzjoni għad-Dialogu Soċjali u d-Drittijiet Ċivili Claudette Buttigieg jipproponi emenda fil-Kostituzzjoni biex il-persuni LGBT jingħataw il-protezzjoni tal-Kostituzzjoni minn diskriminazzjoni. Tkellimna mal-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista David Agius li jispjegalna l-importanza ta' din il-mozzjoni. Irnexxielna nmorru qudiem il-Parlament u nkunu propożittivi. Aħna għadna li ħankunu oppożizzjoni mhux biss li nikkritikaw, imma oppożizzjoni kostruttiva u propożittiva. U dan huwa l-ewwel wieħed. L-ewwel wieħed li mhux biss huwa abbozz normali, ma huwa abbozz li jibdel ukoll il-Kostituzzjoni. U allura l-importanza tiegħu huwa għal fatt li huwa l-ewwel wieħed min-naħa tagħna, l-ewwel wieħed min-naħa tal-Grupp Parlamentari sħiħ tal-Partit Nazzjonalista, u l-bidu ta' oħrajn. Ġifieri il-qudiem il-Grupp Parlamentari ser jiddiskuti oħrajn u jressaq abbozzi tal-liġi oħrajn. Issa dan il-Private Bill se jimxi pass ieħor il qudiem hekk kif il-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista se jaħallaqa tal-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra nhar it-Tlieta u li matula se ssir diskussjoni dwar id-data meta se tiġi mresqa fil-Parlament u l-mod ta' kif se tiġi diskussa u l-vot fuqha biex jekk tgħaddi ssir parti mill-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Rajna li konna laqgħa tal-House Business Committee fejn flimkien ma' Mario De Marco li huwa l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista responsabbli mill-affarijiet tal-Parlament se nkunu quddiem l-Speaker u quddiem il-Gvern ukoll biex naraw li dan l-abbozz li jemenda wkoll il-Kostituzzjoni jitressa quddiem il-Parlament malajr kemm jista' jkun. Jidher li dan il-Private Bill għandu l-appoġġ anke tal-Gvern. Il-Private Members Bill dwar id-drittijiet ta' persuni LGBT intlaqa tajjeb minn diversi membri tas-soċjetà ċivili fosthom il-Malta Gay Rights Movement u l-Aditus li qalu li din l-emenda se jkollha impatt legali importanti.